Ħanassumi li kollha kemm intom jew kważi kollha temnu li hemm Alla wieħed il-ħallieq etern, temnu wkoll li hemm infernu ġenna. U naħseb jiena għalhekk ġejtu hawnhekk għaliex intom konvinti minn dawn il-fatti bħalma jien innifsi u tajjeb temnu hekk. Però x'in niġu biex imbagħad ngħidu ma kif ħamur il-ġenna? Nixtieq mur il-ġenna. Kif? U ħafna jħawdu hawnhekk biex ma ngħidx ukoll iħawdu lil ħadd ieħor. U allura tajjeb illi ikollna risposta tweġiba ċara u biblika sabiex it-triq qudiemna tkun waħda għatja u nkunu mqanqlin biex naqbdu dik it-triq. Dik it-triq illi jisimha proprjament Ġesu Kristu. Meta qal jien huwa t-triq, il-verità u l-ħajja ħadd ma jiġi għand il-missier u ħadd ma jidħol għand fid-dar tal-missier ħlief permezz tiegħi. Il-ġrajja li qrajna mill-Atti tal-Apostli hija eċitanti għaliex f'nofs l-avventuri ta' Pawlu u Sila huma qegħdin jivvjaġġaw minn belt tal-oħra jxandru l-Evanġelju meta waslu Filippi għalaw xeba sewwa minn ma kellhom tort u tefgħu mill-ħabs u f'nofs tal-lejl flok ma qagħdu jibku. ċertament kienu miġawin ma xorta waħda faħru lill-Alla u sar ta' terremot u l-assist tal-ħabs disprat għax ħaseb li l-ħabsin ħarbulu u għallu għallad fil-ħodu x'kien se jiġrilu kien se jingħata l-mewt. Ġak kienet il-kastik ta' assist tal-ħabs traskurat. U allura fid-disprament tiegħu ġietu l-idea li saqsi m'għandix dubju l-aktar mistoqsija importanti u kruċjali li tista' tiġina f'moħħna. X'għandi nagħmel biex nkun salvat? X'għandi nagħmel biex nkun salvat? Għalilhom lil Pawlu u lil Sila li wkoll kien qed jismagħhom ikkantaw tifħil Alla u allura assuma li jekk hemm xi ħadd li kapaċi iweġibha din mistoqsija kienu proprjament dak iż-żewġ irġiel miġewejn u feruti u qalulu mingħajr tlaqliq ta' xejn emmen fil-Mulej Ġesu Kristu tkun salvat int u darek. Tweġiba fil-qosor però perswas infatti Luqa wkoll jgħidilna li mbagħad komplew ifehmuh x'ridu jfissru biha din it-tweġiba emmen fil-Mulej Ġesu Kristu u tkun salvat. U dak hu proprjament illi se nipprova nagħmel illum. Il-fatt illi irid ikollna fiduċja sħiħa u ċoħ li jiena naraf niddependi mhux fija nnifsi, mhux f'dak li nagħmel jien, imma biss niddependi nistrieħ fuq il-Mulej Ġesu Kristu. U hemmhekk għandna ħaniddu hekk il-muftieħ għall-maħfra. Għaliex Bibja tagħmilha ċara u tonda li fil-ġenna f'Ġerusalemm il-ġdida il-belt qaddisa tal-Alla ma jidħol xejn li jħammeġ. Ma jidħol ebda midneb. Imma biss dawk li huma miktubin fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaruf. Dawk illi għarfu f'Ġesu Kristu il-source line tal-maħfra totali tagħhom. Għalhekk Alla mill-antik qal ejjew issa nirraġunaw flimkien. Għalkemm dnubietkom huma ħomor bħal kremżi bħas-suf jibjadu u għalkemm huma ħomor nar isiru bojot bħas-silġ. Hemm metodu. Alla nnifsu provda dan il-metodu sabiex il-dnubiet tagħna, il-ħtijiet tagħna li jħamġuna quddiem Alla u allura aħna inaċċettabbli quddiem Alla, attwalment aħna nindafu, nirċievu l-maħfra u bekk nkunu mill-qwejn mill-missier. Pawlu Apostlu jgħid li l-Vanġel huwa l-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. U ġifieri mhux biss illi tisma' x'ġara, mhux biss illi tkun taf l-istorja dwar Ġesu Kristu, imma wkoll li tirrispondi għalija. U ħanafas ħafna llum fuq ir-rispons tagħna. Għaliex wieħed jeħtieġ li jemmen xi klejmja Ġesu nnifsu dwaru nnifsu. Min qal Ġesu li hu? Ġesu der fostna, Ġesu ta' Nazaret kien bniedem
bħalna. Illi twielet mill-ġuf ta' Ommu Marija, tajjeb għex ħajja fostna li kien jgħejja, li kien jorqod bħalna, li kien jitgħallem bħalna. Però dan l-istess Ġesu jgħid jikklejmja li huwa Alla liben, li huwa daqs il-missier. U għalhekk illu ħafna drabi ppruvaw illi ħaġruh għaliex din il-claim tiegħu rawa li jadawa kontra Alla. Meta raw sempliċi bniedem li kien qed jgħid li huwa Alla. Jeħtieġ li nemmnu emmen fis-sit Ġesu Kristu. Is-sit hija l-kelma esklusiva mogħtija lil Alla waħdu. U mhux biss li nemmnu li Ġesu huwa Alla li sar bniedem bħalna, imma wkoll għalfejn ġie f'din id-dinja, għalfejn kien hemm bżonn illi ikun inkarnat, ġifieri li jieħu ġisem bħal tagħna, ruħu ġisem bħal tagħna. Ġesu ġie fuq missjoni ta' salvataġġ. Ġie biex jagħmel xi ħaġa li hu waħdu se jagħmel ebda bniedem la jienu ħadd ieħor ma stajna nagħmlu għalina nfusna dak li Ġesu għamel għan-nom tagħna. U ċoe illi jiftilna triq illi attwalment ikun hu nnifsu illi iwassalna għand il-missier. L-Apostol Pawlu meta tara fil-qosor x'inhuwa din il-bxara tajba, din il-ġawra illi Alla ddepożita fil-Knisja biex ixxandara biex twassal għal ħaddieħor. Jgħidilna illi jiena qed infakkarkom l-Evanġelju li intom irċevejtu. U ċoe illi Kristu miet għal dnubietna. Skont l-Iskrittura kien midfun, kien irxoxtat minn bell-imwiet skont l-Iskrittura u der lil diversi persuni bħala prova li attwalment u realment għam minn bell-imwiet. Walla il-Vanġelu essenzjalment huwa li Ġesu bin Alla ingħata għal dnubietna u ċoe il-mewt tiegħu kienet mewta minflok in-naċ tiegħu, minflok ma jmutu n-naċ miet ir-raj tagħhom sabiex in-naċ jgħixu. Tajjeb, u kien irxuxtat appuntu sabiex inkunu ġustifikati u liberati mill-qorti ta' Alla. Alla li mħallef ikun jista' jaqta' sentenza favur dawk illi għandhom lil Ġesu. Min jemmen fl-iben Alla għandu il-ħajja ta' dejjem, min m'għandux liben m'għandux il-ħajja. Dama kollha dikjarazzjonijiet li huma familjari għalin mhux vera. Meta jingħad li Alla jkab id-dinja, li ta' liban waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih, kull min jafda fih, ma jintilifx fl-infern, ma jkollu il-ħajja ta' dejjem, u ċoe li tgawdija f'xirka ma' Alla għall-eternità. Il-fid li salva meta Pawlu qal lill-gwardjan emmen fil-Mulej Ġesu Kristu. Qed jgħidlu qed jappellalu biex ikollu fiduċja f'Ġesu Kristu. Il-fidi li salva hija aktar milli tkun smajt jew tallim ċerta fatti dwar Ġesu Kristu. Temmen fis-sit Ġesu ifisser l-ewwel nett li tilqa' min għandu u min għandu biss il-maħfra sħiħa tad-dnubiet personali tiegħek. Passati, preżenti, futuri. Ġesu huwa dak illi jagħmilna mill-quwa quddiem il-missier. Ġwanni infatti jikteb lill-insara ta' żmien u jgħidulhom qed nikbilkom dal-ħwejjeġ il għaliex dnubietkom huma maħfurin minħabba ismu. Kull Kristjan ġenwin m'għandux dubju jitenna fih innifsu illi għandu il-maħfra minn għand Alla. Dnubietu huma ikkanċellati darba għal dejjem. M'għadhomx jeżistu, m'għadhomx fid-debitu tiegħu kontra Alla. Dak id-dejn li aħna akkumulajna Ġesu iħassru. Jikkanċellah, jimsaħ il-rekordju li kien kontra tagħna minħabba id-diżubbidjenza tagħna. L-istess Apostlu Pietru meta kellem lil-Lut fi żmienu jgħidilhom illi Alla ħatar lil Ġesu biex ikun prinċep u salvatur sabiex jagħti l-indiema lill-Iżrael u l-maħfra tad-dnubiet. Trid tkun maħfur taf għand min trid tmur, għand Ġesu Kristu.
bil-fidi. Ħanamilha ċara mhux billi tmur għand xi qassis jew għand xi pastor jew għand xi ħadd. Biss għand Ġesu Kristu bil-fidi. Min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem. L-istess Apostlu Pietru wkoll jgħid aktar tard tid-darba meta kien fid-dar ta' Kornelju jgħidilhom lilu u lill-udjenza qudiemu jgħidilhom lilu il-profeti kollha jiġdu jew dwaru l-profeti kollha jiġdu li daw kollha li jemmnu fih jaqilgħu il-maħfra tad-dnubiet. U dan hu propjament li għandna bżonn. Meta l-Apostlu Pawlu fl-Efesin jibda biex jgħid li aħna għandna l-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra tad-dnubiet. Li jirrepeti kważi l-istess ħaġa fil-Kolossin fejn jgħid li Alla ħaffrilkom id-dnubiet kollha permezz tiegħu. Kristjan, u tista' tinduna dal-għodu stess intix verament Kristjan bil-istaqsi li jekk nifsek. Jiena nemmen li għandi l-maħfra jew le. Jekk għandek dubju ma tafx jew għadek ansjus jew m'intix ċert, dak ifisser li għadek qed tafda fuq innifsek. U allura m'intix qed tilqa' tweġiba tal-Apostlu Pawlu lill-gwardjan tal-ħabs u tweġiba tiegħu wkoll lilna. Emmen fil-mulej Ġesu Kristu. Iddependi fuqu strieħ fuqu għal maħfra sħiħa tad-dnubiet. L-Apostlu Pawlu xejn inqas jgħid meta kien fis-sinagoga f'Antjokja jgħidilhom illi illi bih b'dan Ġesu il-maħfra tad-dnubiet jam xandra lilkom u bih daw kollha li jemmnu huma ġustifikati huma liberati, meħlusa minn kull akkuża li bija li minnhom ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Tista' tipprova tobdi l-liġi kemm trid u tajjeb li tobdi l-liġi. Alla jridna nobdu l-liġi tiegħu. Ara ma tifhmunix ħażin. Imma b'daqshekk ma tistax issalva. Jessu qal dak li kien impossibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla. Alla għamel il-salvazzjoni tiegħu reali f'ibnu Ġesu Kristu. Tħaresx lejn innifsek, tħares li ħadd ieħor. Ħares biss lejn Ġesu Kristu. Ġifieri din issa hija x'qiegħed jgħid Alla nnifsu dwar ibnu illi jekk aħna rridu li nkunu maħfura metodu wieħed biss li huwa permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. Aħna bħala bnedmin magħmulin illi nafdaw, vera, nafdaw ħafna. U għal-ħas mhux hekk għax kieku l-ħajja issir impossibbli. Jiena nafda l-marti li meta tpoġġi li platt ikel qudiemi biex nieklu li ma jkunx ivvalenat. Vera jew le? Ja nafda li meta nkun qed insuq qed nafda wkoll fis-sewwieqa l-oħra li josservaw ir-regoli tat-traffiku bħali, altrimenti diżastru sieħ. Aħna nafdaw ħafna. U dik il-trust, il-fiduċja wieħed fl-ieħor il-ġenituri li jibgħatu tfal l-iskola x'jafdaw ġeneralment l-allima biex jgħalmuhom affarijiet tajba. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk ġifieri, jekk immur niekol f'restorant mingħajr ma rajt lix-xef qed nafdah. Ġifieri, jekk jiena niftaħ it-television u nisma' bulettin tal-aħbarijiet, ġeneralment nemmen dak li jingħatu forsi ikun hemm daqsxejn taħwieġ u daqsxejn. Però normalment u b'mod ġenerali dak li jingħad uffiċjalment bħala aħbarijiet ikunu minnu. Aħbarijiet illi għamluhom CNN jew xi aġenzija oħra u jiena nilqahom bħala jekk ingħad li ġarra terremot fit-tali pajjiż jiena nemmen. M'għandix għalfejn ma nemmenx. Ġifieri qed nilqa' xhieda, qed nilqa' rapport ta' nies bħali. U din hija sabiħa. Nies bħali li jien ġieli nikdeb. U allura naf li huma wkoll ġieli jikdbu. Frattant nilqa' rapport tagħhom xorta waħda. Meta ma għandi ebda dubju jew ma għandi ebda raġuni għalfejn għandi nissuspetta, nilqa' dak li jgħid li ħadd ieħor x'ġara u ma ġarax. Ġifieri aħna nilqgħu l-xhieda tal-bnedmin. Kemm aktar? Għandna nilqgħu x-xhieda tal-Alla.
Illi għalli huwa impossibbli li jikdeb. Alla li huwa l-pura verità. U Ġwanni juża dal-argument b'mod brillanti fl-ittra tiegħu fejn jgħid jekk ix-xhieda tal-bnedmin nilqawha, ix-xhieda tal-Alla hija aqwa. Ix-xhieda tal-Alla hija infallibbli. Ma tistax tiġi nieqsa. Għax din hija x-xhieda tal-Alla li hu ta' dwar ibnu. Min jemmen fl-iben tal-Alla għandu fih ix-xhieda. Ġifieri aħna jekk jiena diġà nemmen naf fija nnifsi, naf qalbi illi għandi l-maħfra, naf. Daqskemm naf ċertament illi Ġesu ta' Nażaret kien mislub mas-salib, kien midfun u kien rixruxtat. Kif naf? Għax il-qajt ix-xhieda tal-Alla dwaru. Tajjeb? Ġifieri, jekk aħna nilqgħu fenna fina għandna ħafna riċerkaturi llum u studjużi li jmorru lek il-biblioteka u jgħodu jqalbu l-volumi biex jaraw x'ġara fi żmien l-assedju l-kbir u x'ġara fi żmien Napoleon u jiskopru ħafna affarijiet u mbagħad joħorġu l-ktib tagħhom u aħna nitgħallmu. Tajjeb? Ġifieri, kemm aktar aħna għandna niddependu, għandna narfu li Alla tagħna ir-rekordju tiegħu, ix-xhieda tiegħu bil-miktub. Kieku nisma' l-leħen ta' Alla b'widnejja, probabbli qed ngħid imma Alla jew mhux Alla dak kien. Imma għandna kelma soda, kelma stabbli, kelma li matul il-ġenerazzjonijiet ma ġietx nieqsa. Li titkellem dwar Alla x'qal dwar ibnu. Min jemmen fl-iben tal-Alla għandu fih ix-xhieda, min ma jemmenx f'Alla jagħmel lilu giddieb għax ma jemmenx ix-xhieda li hu ta' lill-ibnu. U din hija x-xhieda. Alla tagħna il-ħajja eterna. U din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu l-iben għandu l-ħajja. Min m'għandux l-iben tal-Alla m'għandux il-ħajja. Tista' tkun aktar sempliċi minn hekk. Alla nnifsu qed jgħidilna jekk għandek il-liben, jekk inti qed tafda fih, għandek il-ħajja, għandek il-maħfra. Jekk m'għandikx il-liben, m'għandikx il-ħajja. Ktib dalilkom li temnu fl-isem tal-liben tal-Alla biex tkunu tafu illi għandkom il-ħajja ta' dejjem. Għalhekk il-Kristjan normali jaf u perswas illi għandu l-maħfra u jitenna fija u jirringrazzja l-Alla illi s-salvazzjoni tiegħu ma tiddependix fuq il-prestazzjoni tiegħu x'jagħmel jew ma jagħmilx, imma tiddependi biss fuq fatti storiċi, fatti li ġraw. U ċoħe li Ġesu arrestat, jiġi ġustizzjat, tinqatalu għal-mewt, jabbuh is-salib, iġorru sal-Golgota u hemmhekk ikun mislub għal-midinbin minħabba fina. Min jista' jiddubita dokumenti tant u tant autentiċi, tant pruvati, jiġifieri jekk dan ir-riċerkatur li semmejna jmur il-biblioteka u jibda jqalleb u fi żmien Lavalleġġ ġara ma ġarax tajjeb u jippubblika l-riżultati tiegħu. U aħna ngħidu mela hekk ġara għax hemm miktub. Issa f'darab li jkun xi dokument wieħed kollu susa, kollu qadim, vera, u nilqgħu dik ix-xhieda. Aħseb wara meta għandek il-kelma tal-Alla ikkonfermata. Kif ikkonfermata? Bil-profeziji. Dak li attwalment ġara fuq il-Kalvarju ma ġarax b'kombinazzjoni. Alla kien iddikjara ripetutament minn qabel permezz tal-profeti tiegħu illi hekk kellu iseħħ. Walla x'evidenza aktar irridu. Għalhekk Ġwanni bir-raġun jgħid illi min ma jilqax ix-xhieda tal-Alla ikun qed jagħmlu giddieb. U li hija pożizzjoni antipatika ħafna. Li inti ma tilqax il-Vanġelu jfisser li qed tipponta sebak li Alla u qed tajlu int giddieb. Sitwazzjoni serjissima. Għax min jaf minnu giddieb u x'int jew Alla. Alla jgħid il-verità. Alla tkellem fiċ-ċar min għandu liben għandu il-ħajja. Il-Kristjan mela jingħaraf il għaliex jilqa' x-xhieda tal-Alla. Jiffoka il-fiduċja tiegħu, l-afdar tiegħu
u l-impenn tiegħu fuq Ġesu kif imxandar mill-apostli. Importanti din. Jafda f'Ġesu kif imxandar mill-apostli tiegħu. U ċoħe, mhux kif imxandar llum il-ġurnata mill-Jehovah's Witnesses, mill-Mormoni, mill-Kattoliċi, kollha għandhom Ġesu ieħor. U naf x'innajt. Minix qed nakkuża bla doċċ il dak u l-ieħor. Tittemmem f'Ġesu kif imxandar mill-apostli tiegħu. U ċoħe Ġesu ma kellux bidu, huwa etern, mhux kif jgħidu x-xhieda ta' Ġehovah. Li Ġesu huwa fis-smewiet korporalment fil-ġisem u allura mhuwiex fit-tabernaklu fil-knejjes diversi. Importanti, għax altrimenti tkun qed temmen f'Ġesu illi ma jeżistix. Emmen fil-mulej Ġesu Kristu u tkun salvat int u darek. Għalhekk l-Apostlu Pawlu wkoll jagħti twissija solenni u jgħid li jekk xi ħadd jew anġlu mis-sema jiġi xandrilkom vanġelu ieħor, jew vanġelu differenti minn dak li xandartilkom jien, ħajkun misħut. Għalfejn kliem daqshekk kiebes? Il-għaliex Vanġel huwa wieħed. U Ġesu il-ġenwin huwa wieħed. Kif nista' nsir nafu minnu mill-paġni tat-Testament Ġdid. Hemm għandna xhieda apostolika ta' nies irġiel magħżula minnu nnifsu sabiex jisimgħuh, jaraw il-ġrajja tiegħu biex imbagħad ukoll jgħadduha lilna fil-ġenerazzjonijiet ta' wara. Mela qegħdin ngħidu li biex wieħed isalva biex wieħed imur il-ġenna. Irid b'qalbu u bir-rieda kollha tiegħu jemmen illi Ġesu il-ħaruf talla illi jneħħi d-dnub tad-dinja. Issa huwa ħaj huwa s-salvatur personali tiegħi. Ċertament Ġesu huwa s-salvatur tad-dinja, ta' nies minn diversi pajjiżi, minn diversi żminijiet. Irridu naslu dak il-punt, f'dak l-istadju fejn ngħid Ġesu huwa s-salvatur personali tiegħi. Illi salvani mid-dnub, neħħa d-dnub, salvani mill-mewt, mhux il-mewt fiżika, dik ma xejn, Ġesu qal min jemmen fiha ma jara qatt il-mewt. Ma kienx qed jirreferi għal li l-ġisem ma jibqax iffunzjona. Għandna t-tama tal-qawmien. Meta jingħata għandna ġisem ħafna ħjar milli għandna bħalissa. Tajjeb, Ġesu huwa wkoll is-salvatur tagħna mill-infern. Ejjew ma nikkomplikawiex aktar milli hi. Rumani 10, vers 8 jgħidilna illi l-kelma qiegħda ħdejk, fommok stess. Ġifieri m'hemm xi bravuri jew xi biċċa xogħol enormi u diffiċilissima li Alla qed jiddomanda minn għandek biex issalva. Il-kelma qiegħda ħdejk fommok stess u f'qalbek, jiġifieri il-kelma tal-fidi li ħana nxandru. Li jekk inti tistqar f'ommok il-Sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, int tkun salvat. Hija wiegħda tremenda hawnhekk l-Apostolu Pawlu qed ipoġġi qudiemna. Li jekk inti tistqar f'ommok, jiġifieri il-Ġesu tistqarru. Għalfejn il-mistija, għalfejn ir-riserva. Jekk inti tiegħu għajt li inti tiegħu, u li inti tiegħu. Min jistħi minni, Ġesu jgħid, f'din il-ġerazzjoni ħażina u perversa, jien ukoll nistħi minnu quddiem missieri, imma min jistqarni quddiem il-bnedmin, jien ukoll nistqar ismu quddiem il-missier tas-sema. U allura jekk wieħed jistqar b'fommu l-Sidna Ġesu. L-istqarrija hija sempliċement it-tweġiba spontanja li inti jekk inti sibt is-serħan għal ruħek u sibt il-maħfra f'Ġesu. Mhux toqgħod taħsibha tajt x'intix Kristjan, le, ħatajt, ovvjament. Jekk inti tistqar b'fommok il-Sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Għax bil-qalb il-bniedem jemmen sabiex ikun ġustifikat. Bil-qalb. Mhux sempliċement issa kelma mill-fom li jarħisa fl-aħħar mill-aħħar. Ħafna nies li parlaw, u ħafna nies li parlaw ħafna. Il-kliem xintas u ħafna drabu ma jfisser xejn.
bil-qalb il-bniedem jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu. Jemmen biex ikun dikjarat ġust quddiem Alla. U bil-fom wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Għax l-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jirex bil-mistħija. Jekk inti temmen f'Ġesu, jekk inti ddur lejh, tmur għandu, m'intix se tkun diżappuntat. Ġesu jgħid dawk kollha li ġu għandi jien ma nkeċċihomx il-barra. Anzi isibu il-milja tal-barka t'Alla propjament fih. Għax m'hemmx għażla bejn Ludi u Grek, bejn dawk li huma reliġjużi u mhumiex reliġjużi, m'hemmx għażla. Quddiem Alla aħna il-koll midinbin. Il-koll kemm aħna. U l-istess mulej fuq kulħadd huwa għani ma dawk kollha illi jsejħulu. Tiddubitax li tajt jien jekk indul Ġesu min jaf se jiġri, m'hemmx ma taf se jiġri. Se tingħatalek merba sabiħa. Ġesu jgħid illi għal kull midneb illi idur lejn Alla ikun hemm ferħ fis-smewwiet. Ferħ fis-smewwiet. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej ikun salvat. U dak jinkludi il-kull wieħed u waħda minna. Kull min isejjaħ, kull min jinvoka l-isem tal-Mulej, kull min jappellalu b'qalb sinċira, dana ikun salvat. U allura niftakru wkoll illi bħalma qal l-Apostolu Pawlu emmen fis-sit Ġesu Kristu. Pawlu jagħtih dat titolu sit. X'inhu sit? Sit huwa xi ħadd li għandu awtorità, vera? Sit huwa xi ħadd illi mhux biss għandu dritt imma attwalment jikkmanda lil ta' taħtu. U jippretendi minn għandhom sottomissjoni u obbedjenza. F'dan Ġesu rridu nemmnu. Mhux illi nemmen u tibqa' sejra għal triqtek. Imma temmen u tarfu bħala li mallem ġdid tiegħek. Ġesu qabel tella lura fis-smewwiet qal kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. U allura aħna għandna x'naqsmu miegħu. U bin il-bniedem ingħatalu l-awtorità fuqna il-bnedmin. Bħalma qal ukoll qabel ma miet illi il-missier taħ kull awtorità biex jagħti l-ħajta dejjem il dawk illi jrid hu. Qegħdin nirrealizzaw kemm il-destin etern tagħna u ċoe it-tama tagħna għall-ġenna tiddependi fuq illi jagħtina hu l-ħajja eterna. U allura emmen fis-sit Ġesu Kristu hemm din l-implikazzjoni illi jiena se mmur għandu, se nirċievi l-maħfra, se nsib is-serħana r-ruħi, se nkun milquh mill-missier, se jingħataw dal-privileġġi kollha, imma fl-istess ħin jien irrid nissottometti għall-awtorità tiegħu. U dik ukoll hija barka minn għand Alla. Illi inti ma tibqax bla disċiplina, li ma tibqax sfrattat, tagħmel li trid u li fettillek u tobdi l-passjonijiet tiegħek, imma tajjeb li jkollok xi ħadd fuqek illi jħobbok, li joħsiebek, kapaċi jgwidak u kapaċi jwaslek fit-tmiem mixtieq tiegħek. U allura iva, illi aħna nobdu lil Sidna Ġesu Kristu. Dak ukoll huwa parti dan huwa r-riżultat imbagħad ta' wieħed illi ta' bilħaq jaraf lil Ġesu bħala sit personali tiegħu. Ġesu ma ħallinix orfni. Ġesu darba għex f'din id-dinja tagħna. Ma ħallinix orfni. Ma ħallinix weħidna. Imma qalilna se nibgħatilkom paraklitu ieħor, l-Ispiritu Santu, biex ikun magħna personalment, biex iqawwina, biex jinkuraġġina, biex jiggwidana, jfarraġġna, biex ikun is-siġiel tagħna sakemm naslu għal possediment sħiħ ta' dak li Alla ħejja għalina. U allura iva rridu nersqu lejh u nibqgħu nfittxu li nibqgħu f'komunjoni miegħu, fih biberija miegħu. Ġesu jgħid min
min għandu l-kmandamenti tiegħi u jobdihom dan hu dak li jħobbni. U min ħobbni nħabbu kol minn missieri. U allura di l-komunjoni hija l-barka li tirriżulta mis-salvazzjoni tagħna. Kull minnu maħfur minn Alla ifittex ukoll li jaħfer. Kull min jaf li hu maħbub minn Alla ifittex li jħobb. Tajjeb? U dina propjament narawha fl-istorja tal-gwardjan tal-ħabs. Jiena ma nimmaġinax li kien xi raġel ċivili ħafna dar-raġel. Ma tantx għandna formazzjoni fuq. U naħseb laqqas kellu ma kienx xi tip ta' raġel li kellu ħafna skola. Ma laqqas kellu is-sens illi saqsi l-ewwel dik il-mistoqsija importantissima, x'għandi nagħmel biex inkun salvat. Laqaħħa it-tweġiba. Ma saqsiex sempliċement mistoqsija għall-argument, imma kien fi kriżi. Kien jaf illi wasal fit-tmiem. Kien qed jaħsibha jagħmel suwiċidju. Kien diġà silet is-sejf, Pawlu kellu jwissih, tagħmilx ħsara kien nifsek. Iġi da qiegħed ħajdu hekk f'sitwazzjoni kritika ta' ħajtu. U kien jaf illi ma kienx lest li jaffaċċja lil Alla bil-ħtijiet u d-dnubiet tiegħu. U appunt il-mistoqsija, konvint mid-dnubiet, il-mistoqsija x'għandi nagħmel biex inkun salvat. It-tweġiba laqaħħa, emmen fil-muġġett, laqaħħa, għala le. U allura naraw kif appena laqa din l-bxara tajba. X'għamel? Ħadhom id-dar, ħallihom jispjegawlu aħjar xi ġifieri temmen fil-Mur Ġesu Kristu. Imbagħad ukoll ħasslilhom il-feriti tagħhom u qiegħed li kien qudiemhom nibdew naraw kif l-opri tajba jiġu spontanjament. Appena għandek siġra tajba, dik is-siġra tajba tagħmel frott tajjeb. Alla jwellidna mill-ġdid sabiex ikollna ħajja ġdida fina biex nirrispondu għal Alla. Jaqlalna dak il-qalb tal-ġebel u jpoġġi fina qalb tal-Alla biex tirrispondi, biex tixxenna għal Alla. U allura interessant kif hawnhekk ħasslilhom il-feriti, kien hemm wieħed mis-Santi Padri qal dis-sentenza sabiħa. Ħasel għax kien maħsul. Natfilhom il-ġrieħi għax hu nnifsu kien imnaddaf mill-ġrieħi tad-dnubietu. Nifhmuha kif wieħed jibda jirrispondi bħajja qaddisa, bħajja ta' opri tajba, appena huwa imlaqqam fid-dirja tas-sewab, appena għandu l-ħajja fi Kristu jibda jipproduċi il-frott. Interessanti wkoll kif jgħidilna li wkoll tagħmmet u daru kollha. Tagħmmet. Il-Magħmudija għalkemm ma taħfirx dnubiet, diġà stabbilejnija li l-maħfra ta' dnubiet tinsab biss fis-sakrifiċċju uniku ta' Ġesu Kristu. Però l-Magħmudija tmur mal-fidi għaliex tesprim il-fidi. Tur il-fidi b'mod viżibbli. U għalhekk għaw xi persuni għaw fostkom illi fiduċjużi jiena li jemnu l-Vanġelu, però għadhom mhux m'għandin. U tajjeb li tikkonsidraw bis-serjetà dan il-pass li jmiss. L-wieħed li jemmen jeħtieġ ukoll illi ikun mammet. Dan l-assis tal-ħabs tammet u hekk irċieva s-sinjal u s-siġill tal-fidi tiegħu fi Kristu. Temmen diġà dal-Vanġelu li smajt dal-għodu, jekk inti temnu, itenna fih, irringrazzja l-Alla għalih, għejx denju ta' din l-aħbar tajba li Alla waslinna. Mhux sempliċement fil-widnejn, imma issa hija beruqa fil-qalb tagħna. Illa ħadd u xejn ma jista' jipperswadina mod ieħor. Li t-tama tagħna hija biss f'Ġesu Kristu. Però jekk ma temmenx, għandi tliet mistoqsijiet għalik. Jekk ma temmenx, jekk għadek qed iżżomm lura, x'inhu jżommok milli jew fixklek? X'inhu jżommok? Prova aħseb fik innifsek. X'qed iżommok? Għalfejn għadek ma għalfejn meta taf fejn u minu dan il-ħobs ħaj li niżem is-sema biex ħana ngħixu bih. Għax għadek ma kielx minnu. Jekk Ġesu qal jien jekk xi ħadd għandu laċ ħajġi għandi u jixrob, għaliex għadek ma resaqx leh biex tixrob mill-ilma ħaj li jagħti hu.
x'inhu jfixklek? Il-Bibja infatti tweġiba din mistoqsija. U dejjem tagħti b'xi mod jew ieħor tasal biex tagħti tweġiba waħda. Id-dnub tagħna jfixkilna, nippreferu il-ġenn illi ngħix fin-nuqqas tandiema, fin-namur tagħna mad-dnub aktarx milli ndur li Alla. Ndur li Alla mill-idoli biex naqdu lilu, Alla ħaj u veru. Ġwanni 3:19 jgħid illi id-dawl ġi fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx bid-dawl għax l-emejjel tagħhom kienu ħżiena. Mhux għax aħna l-kol nifhmu. Forsi ma nix l-istess intelligenza, imma ma tix tkun xi filosofu biex tifhem il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa sempliċi, huwa storja sempliċi kif Alla bagħat salvataġġ f'din id-dinja tagħna. Għalija personali. U jekk jien nibqa' ma nemminx, il-ħtija hija tiegħi għax qed inħobb id-dnub, nippreferi id-dnub illi ħaġa ma tagħmel sens għax id-dnub huwa ċertifikat tal-infern milli ndur li Alla. U t-tien mistoqsija, x'in tistenna? Jekk għadek m'hemmx, x'in tistenna? X'in tistenna? Aħna Malta hawnhekk nċelebraw jum il-ħelsien. Vera? Darba fis-sena. Il-jum tal-ħelsien tiegħek mid-dnub huwa llum. Illum, 2 Korintin 6 vers 2 jgħidilna llum huwa jum is-salvazzjoni. Illum huwa jum il-ħelsien. Jekk qiegħed tara fil-grazzja t'Alla kif murja fi Kristu. Esibita b'mod ċaru tont fi Kristu. Alla qed jgħidilna nirrispondu il-ħelsien qallu x'għandi nagħmel. Tweġiba kienet tagħmel xejn. Meta għallu emmen fil Ġesu Kristu qed jgħidu li s-salvazzjoni tagħna hija diġà maħduma, diġà lesta. Ir-rikonċiljazzjoni diġà twettqet permezz tas-salib tal-Kalvarju. Ilqa dik ir-rikonċiljazzjoni, tilqaha bidejn vojta. Tilqa dak li Alla diġà bl-inizjattiva tiegħu ħadem għan-nom tagħna. Wara x'in tistenna? Tħallix Alla għada. Ma tafx għada x'se jġib miegħu. Ikkonverti dur lejn Alla illum stess. U t-tielet mistoqsija tiegħi għalfejn qed twarrab din l-istedina li fl-aħħar mill-aħħar hija kmand mingħand Alla. Alla qed jikkmanda lil kulħadd kullumkien biex jindem. Għalfejn qed twarrab l-istedina. Meta taf li inti bilanċ u l-Bibja tagħlaq l-aħħar paġna tagħha billi tajt ħajjiġi minnu bilanċ u kull min irid ħajjieħu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Gratis. Mingħajr ma tħallas. Mingħajr ma toffri il-sem jew il-kontribuzzjoni tiegħek. Minn kull min irid ħajjieħu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Fejn iridu morru għalli dal-ilma tal-ħajja? Ġesu qal is-Samaritana min jixrob minn dan mill-ilma tal-qalbira ġabdu laċ. Ma min jixrob mill-ilma li taħjien ma jabdu għax qatt, ma l-ilma li taħjien isir fih għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. Dak li għandna bżonn. U Ġesu jagħtihulna gratis. B'xejn skont il-kobor tal-grazzja t'Alla, skont il-ġenerożità kbira tiegħu lejna. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.